Bit-tama u l-kuraġġ nistgħu nweldu pajjiż li jista' jimxi ħafna l-qudiem. Bis-sem tiegħek dan isir aħjar. Irridu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tiegħek u ta' dawk l-eżies kollha tiegħek. Dan hu l-pajjiż li rridu nweldu, mibni fuq il-ħila tiegħek, fejn inti tgħix b'moħħok mistrieħ mill-preżent imma anki mill-ġejjieni tiegħek. Pajjiż normali li t-tmexxija tiegħu tkun iffukata fuq il-prijoritajiet tiegħek, tal-eżies tiegħek u tal-pajjiż. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fil-messaġġ tal-ewwel tas-sena fejn tkellem fuq l-importanza li f'pajjiżna ikun hawn pjan fit-tul bilan li l-poplu Malti u Awċi ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Gregg fakkar f'anniversarji importanti li ċċelebra pajjiżna matul l-2024, anniversarji li jfakru avvenimenti fl-istorja ta' pajjiżna. Matul is-sena li għadha kif intemmet, iċċelebrajna anniversarji importanti. Is-60 sena indipendenza, il-50 sena Repubblika, il-45 sena mit-tmiem tal-bażi militari, l-20 sena mis-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Dan huma ġrajiet storiċi li jsawru lil pajjiżna. Imma jekk hemm lezzjoni li għandna nisiltu minn dawn l-anniversarji hi li dawn kollha marru lil mit-terminu tal-leġislatura waħda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li f'pajjiżna jeħtieġ li jkun hawn aktar sigurtà fit-toroq, xogħol ta' kwalità kif ukoll ekonomija bbażata fuq il-kwalità minflok fuq il-kwantità. Irridu nweldu pajjiż li fih inti tgħix aħjar, fejn int ikollok kwalità ta' ħajja aħjar f'kull sens, mill-għadba l-ġewwa u mill-għadba il-barra. Pajjiż li joffri s-sigurtà f'darek u fit-toroq tagħna. Irridu nweldu pajjiż fejn kull persuna int tista' timraħ biex tiżviluppa il-potenzjal tiegħek. U fl-istess ħin pajjiż li jgħin lil min għandu bżonn jiġi mwieżen. U dan jgħod dak kollu li jwassal biex aħna ngħixu bħala bnedmin sħaħ. Bernard Gregg saħaq li l-istabbiltà u n-normalità huma kundizzjonijiet essenzjali għal tmexxija serja fil-pajjiż. Spjega wkoll kif matul din is-sena kompla jagħti widen lill-poplu dan kollu sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jfassal politika għall poplu. Irridu pajjiż fejn l-ekonomija tikber b'mod nadif f'kull sens tal-kelma u mingħajr ma toħloq pressjoni fuq l-ambjent u fuq il-kwalità tal-ħajja tiegħek. U biex dan jiġri jeħtieġ li nweldu pajjiż fejn ikollna l-istabilità, in-normalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista aċċenna li għall-Partit Nazzjonalista l-ambjent huwa ċentrali, dan fil-waqt li fakkar fuq l-importanza tal-ispazji miftuħa kif ukoll nissalvagwardjaw l-ambjent marittimu. Hawnhekk huwa fakkar fuq l-ħtieġa li jkun hawn pjan serju għal pajjiżna f'diversi setturi. Hemm bżonn rieda, pjan, determinazzjoni, kuraġġ u li nħarsu wkoll fit-tul. Irridu nħarsu wkoll fit-tul lejn l-infrastruttura ta' pajjiżna. F'dawn l-aħħar snin għaddejna minn wisq problemi ta' nuqqas ta' pjanar u investiment fl-infrastruttura, il-qtuħ tad-dawl, ir-rimi ta' drenaġġ fil-baħar li jġib tniġġis, l-istaġnar fit-toroq li mhumiex maħsuba għal meta tagħmel ix-xita bil-konsegwenza li l-pajjiż jiġġammja u nkunu wkoll qegħdin naħlu riżorsa importanti, l-ilma. Għaliex ma jkunx hemm anke l-ħsieb li dan jinġabar. Konnettività aħjar bejn Malta u Għawdex ibda minn flotta ġdida moderna ta' vapuri tal-Gozo Channel. Għaldaqstant Bernard Gregg saħaq li bis-sen tal-poplu Malti u Awċi kollu pajjiżna jkun jista' jimxi il-qudiem kif ukoll ikun hawn il-bidla li hawn bżonn f'pajjiżna bilan li l-poplu ikollu ħajja aħjar.